L-kap tal-oppozizzjoni Joseph Muscat tkellem fil-parlament waqt id-dibattitu dwar is-self li Malta tintalab biex tagħti lill-Greċja. Dwar dan id-diskors tkellimna mal-ekonomista Alfred Mifsud li ddeskrivih bħala analizi li għadha qatt ma saret bħala f'Malta. Naħseb kien diskors li għamel analizi tajjeb tas-sitwazzjoni. Xi ħaġa li għadha ma saritx Malta x'jidher li qed nislu għal ċerti responsabbiltajiet figuri kbar ħafna. Mingħajr ma at least il-pubbliku qed jiġu informat. Alfred Mifsud ikkritika lill gvern għal mod kif ġabruħu f'din il-kwistjoni u qal li kien għalih huwa kien jivvota kontra dan is-self. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat qal li pajjiżna għandu ħafna xi jitgħallem mill-Greċja u ċ-ċavett tas-suċċess ta' pajjiżna hija t-tkabbir ekonomiku. Illi l-investiment u l-kompetittivita hija s-soluzzjoni ta' kollox u pajjiżna jrid joqgħod attent illi ma nabdu xejn li nitilfu l-kompetittività tagħna u nibqgħu nattiraw investiment minn barra għax bekk niżguraw illi ma niġux fil-pożizzjoni li ġiet il-Greċja llum sfortunatament.